Traċedja fl-inħawi ta' Ar Ħasan kif is-sibt filgħodu bosta inħasdu bit-telfa ta' Mario Dalli, ir-raġel ta' 72 sena li tilef ħajtu wara li waqa' minn fuq l-irdumijiet waqt li kienet jistat il-ġimgħa wara nofsinhar. Sigħat wara li rabatu ma semgħux baħbaru għal-ħabta ta' 11 ta' filgħaxija, pulizija rċevew rapport li r-raġel ma ġiex lura d-dar. Pulizija tad-distrett marru fiż-żona indikata lilhom bħala dik li l-anzjan kellu jmur jistat fiha kien hemmhekk fejn sabu l-vettura tal-vittma kif ukoll xi oġġetti personali u affarijiet relatati mas-sajt. Minnu fih bdew tfittxijiet fl-inħawi mill-Pulizija u membri tal-Protezzjoni Ċivili minn fuq l-art waqt li l-Forzi Armati ta' Malta sistew bit-tfittxijiet fil-baħar permezz ta' patrol boat u mill-ajru permezz ta' helikopter. Iżda, sfortunatament, minkejja l-isforzi kollha, is-sibt filgħodu għal-ħabta tal-10 tlemaħ kadavru f'daħla fil-blat mill-buqa daża tal-Forzi Armati fejn ġie konfermat li kien ta' Tarxinis. Aktar tard, il-ġisem bla ħajja tar-raġel iddaħħal fil-bażi marittima f'Xatt it-Tiben. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher illi Mario Dalli sfortunatament waqa' b'mod aċċidentali minn fuq l-irdumijiet waqt illi dan kien qiegħed jistat. Intant, bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxaq li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti sabiex jassistuh. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.